Esperjenza li żgur ma jinsew qatt, u forsi huma fortunati li se jibqgħu jiftakruha. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet sar il-famuż festival ta' Pamplona fi Spanja, ġirja tal-barrin, li sfortunatament ħallet numru ta' persuni feruti l-isptar. Għal din l-attività din is-sena kien hemm preżenti membri tat-tim tar-rugby Stompers, fosthom żewġ plejers Matthew Spiteri u Chris Schranz. Dan tal-aħħar inqabad fil-folla fil-ħin meta l-barri kien dieħel ġol arena. Smajna tieni mortali sabiex li telqu l-barrin u jien bdejt nistenna għax in-nies jaqgħu jiġru qabel. Mbagħad hemm min ikun irid imixxi barri jew hekk li jkun irid jistennihom naqra sakemm jiġi ħdejhom. U wasalna quddiem l-entratura kun hemm isa biċċa mina żgħira u minn xi 3000 ruħ 100 minnhom weħlu. U jiena u sievi weħenna mġew. Kien hemm xi ma' sitt barrin insomma. U mbagħad jien ma rajtx burran, ġifieri ħsieb ta' xi ħaġa normali dik. U mbagħad bdejt nara n-nies dejja jippanikjaw u wieħed jikbi. U tawwalt is-ħalma kien hemm ħadd. Ma dan l-istazzjon kopla jispjega dawk is-sekondi taqtih il-qalb. Kien minnhom ra lill-ħabib tiegħu. U għatlu ġo naqbad u itla fuq kulħadd. U badna tlajna fuq kulħadd. Ġifieri fuq l-irjus in-nies u kulħadd għax jien dak il-ħin ma kont qed nara xejn. U biżna u insomma, mbagħad frisna jaqbis l-arina u l-barrin insomma ħarġu. Anke Matthew Spiteri kien fil-viċinanzi f'dan il-mument. Għadu kienet waħda fl-aħħar 40 sena x'weġġa ħafna nies. Jiena kont maqbud ukoll fejn kien hemm l-istampede. Kont mhux maqbud fil-folla maqbud wara fil-istess tana ġifieri qabel ma tidħol l-istadium. Kienet esperjenza l-biżgħax kieku l-barrin daru lura kienet tkun perikoluża ħafna. Iżda xorta baqgħet esperjenza li żgur qatt ma jinsa. Esperjenza sabiħa ħafna, raġ kbira. Qatt ma sajta biex nkun onest. Min riċerka li għamilna din it-tradizzjoni tmur lura għand 14-il seklu.